L-Assoċjazzjoni għall-Istabbilimenti tal-Catering Lace faħret il-konsultazzjoni tal-awtoritajiet brabta mal-implementazzjoni tal-miżura ta' Skills Card waqt li għamlet numru ta' rakkomandazzjonijiet brabta ma' din il-miżura. F'sessjoni ta' informazzjoni tnejn filgħodu, Lace għaqdet lill-imsieħba kollha fih dan is-settur tal-catering biex fil-waqt li toħroq aktar kuxjenza dwarha twitti triq il-qudiem brabta ma' din ir-riforma. Fil-fatt One News tkellem mal-Viċi President Matthew Patch hekk kif tenna l-pożizzjoni tal-Assoċjazzjoni favur l-implementazzjoni ta' Skills Card. L-idea u l-aġenda warajja naqblu magħha f'100%. Il-raġuni l-ikbar raġuni li jinġabu ħafna impjegati lejn Malta bil-premessa ta' xogħol, bażikament kull min huwa kapaċi jimxi jiġi lejn Malta ġim wieħed xogħol, meta s-sitwazzjoni mhijiex daqshekk straightforward, jiġifieri dak li jkun naħseb il-filtration process għandu jsir importanti ħafna. Patch sostna wkoll kif l-Assoċjazzjoni kellha wkoll ir-rakkomandazzjonijiet tagħha dwar l-implementazzjoni ta' dan l-obbligu ġdid li se jtejjeb il-kwalità fis-setturi tat-turiżmu u l-ospitalità. Hawn tenna kif l-awtoritajiet ta' pajjiżna kienu dejjem lesti biex jisimgħu u jadattaw għal dak li jgħidu l-imsieħba b'esperjenza fl-industrija. Nagħti gratitudni lin-nies konċernati li l-implementazzjoni bdiet mal-stakeholders, nominalment aħna. Patch fil-waqt li elenka wkoll uħud minn rakkomandazzjonijiet li għamlet Lace dwar din il-miżura fosthom li ma tapplikax għal ristoranti ta' 5 stilel li jkunu huma li jsifru barra biex isibu l-ħaddiema bil-ħiliet mistennija, tenna anke li din il-miżura għandha tkun estiża wkoll għal min għandu stabbilimenti tal-catering. Jiena noħodha pass oltre li mhux il-ħaddim biss, jiena nemmen eventwalment anke meta jiena taw il-liċenzji, irridu noqogħdu attenti li meta nagħtu l-liċenzju lir-restaurant owner inkunu ċerti li dan huwa kapaċi li jmexxi dan ir-restorant. Ġifieri nemmen għandu jsir due diligence għaw il fuq minn 3000 ristorant f'Malta għawdex. Bosta msieħba ndirizzaw din is-sessjoni ta' informazzjoni fosthom kien hemm il-kap eżekuttiv ta' identità Mark Malija li provda aktar dettalji dwar il-ħidma tal-Aġenzija tal-Gvern u triq il-qudiem brabta ma' din ir-riforma l-ġdida bit-tibdiliet kollha li se jkunu qed jieħdu fis-seħħ. Il-kap eżekuttiv tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS, Pierre Fenek, ukoll ta' dettalji dwar il-proċess ta' applikazzjoni għas Skills Card u kif l-istitut qed iħejji biex ikun jista' jevalwa l-abbiltajiet tal-applikanti li qed jaspiraw li jaħdmu f'dawn l-industriji. Indirizzaw lil dawk kollha preżenti wkoll il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLUL. Il-Ministru Bartolo sostna kif din il-miżura se tara li tkompli ttejjeb il-kwalità tas-servizz offrut minn dawk kollha li jridu jaħdmu fis-setturi tat-turiżmu u l-ospitalità f'pajjiżna. Setturi li statistiċi awtorevoli jkomplu jikkonfermaw li dejjem qed jikbru u li jikkontribwixxu għall-ekonomija ta' pajjiżna u bekk l-importanza li dan it-tkabbir jiġi salvagwardjat. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Ellul irremarka kif din il-ħidma tikkumplimenta riformi oħrajn li diġà saru u oħrajn li qed isiru. Fil-fatt pereżempju bir-riforma li tiġi diskussa bħalissa fil-Parlament u li tolqot it-temping agencies u l-introduzzjoni tal-liġi li tirregola s-settur tal-ħaddiema tal-pjattaformi diġitali.